يسلموا لك الأرض والسما كل في لودو بلوه يا مولاي نزكها علشين الهياسي فيك الستا فيك الهنينا ينتفورا تا كل جيل. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Merħba fis-santwarju ta' Pini. Lilkom li għandkom il-grazzja tkunu għaw, imma lilek li ma tiflaħx tiġi, jew ma għadekx tista' tiġi. Lilek illi qiegħed issegwina mid-dar, mill-isptar, jew mid-diversi postijiet, anke li lin minn xtutna, intom eżies emigranti tagħna. Illum il-festa tal-Beatu Injazju Falzon. Fix-xewqa tiegħu illi jwassal il-Ġesu lill-oħrajn, saħansitra lill-Baħrin Ingliżi li kienu jkunu hawnhekk minħabba s-servizz. Ejjew aħna wkoll li konna din ix-xewqa li l-imħabba tagħna lejn il-Madonna, il-ħeġġa tagħna lejn Ġesu ngħadduha lill-oħrajn. Għax aħna midinbin, ejjew issa li dħalna fis-santwarju nidħlu fina nfusna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena nibta ħafna bil-sieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu l-intenzjonijiet tagħna għal-familja Farrugia, għal-bżonnijiet ta' Dolis Galja Mizzi, għall-irwieħ ta' Frank u Michael Refalo, Leli u l-familja Ellis, għall-irwieħ ta' Anġlu, Maria Portelli u l-familja. Nitolbu. U Alla Missier, għat-talb tal-Beatu Injazju Falzon, waqt li roddulek ħajra l-ħeġġa tiegħu għall-Vanġelu, għatina l-grazzja li nilqgħu l-kelma u nwassluha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, kunu waqlin u meqjusa biex tkunu mogħtijin għat-talb. Fuq kollox, ħajkolkom imħabba qawwija lejn xulxin. Għax l-imħabba tagħti l-kotra ta' dnubiet. Ilqgħu l xulxin bla tgergir. Kull wieħed minnkom li ħa xi don jinqeda bih għal ġid ta' xulxin. Bħala amministraturi tajba tal-grazzja ta' Alla li ta' ħafna xorta. Jekk wieħed għandu d-don tal-kelma, jinqeda bih qisu kliem ta' Alla. Jekk wieħed għandu d-don tal-ministeru, iħadmu qisu bis-seta li qiegħed jagħtih Alla. Biex f'kollox ikunu glorifikat Alla permezz ta' Ġesu Kristu li lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
il-kelma tal-mulej. Daħaj lill-Alla. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nolli jismu f'imkien. Jinfittixti l-mulej u weġibni. U minn kull biża ħellisni. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ħarsu leħ u tiddu bil-ferħ u wiċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw u mid-dwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. L-aġru tal-mulej jammar madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej intom il-qaddisin tiegħu. Għax xejn ma jkun joqsu min jibża minnu. L-imkabbrin jiftaqru u jkunu bil-ġuħ. Min fittex l-mulej ma jkun joqsu ebda ġid. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. L-wieqfa. Ummu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jimxu warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja wara li qad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu u fetaħ fommu qabad ikellimhom u jgħid: Ħenjien il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjien li mnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjien ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom l-art bħala wirt. Ħenjien dawk li huma bil-ġuħlaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba. Ħenjien dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjien dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjien dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu uliet Alla. Ħenjien dawk li huma jippersegwitati minħabba l-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjien intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u tennew għax laskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej. Inruħ lilek, Kristu. Min jaf dan il-kjeriku, il-Beatu Ignazju Falzon, kem daħal il-Knisja ta' Ġiesu l-Belt. U hemmhekk bħalma nagħmlu aħna,
iħares lej il-kurċifiss. U xi ħaġa li tolqtok f'dan il-kurċifiss hija tbatija kbira li Ġesu għadda minna. Id-demm. U wieħed jgħid kemm ħabbejtni Ġesu. Tlajt fuq is-salib mit-tagħlija. Kemm ħabbejtni. Meta jien offendejtek. Fil-fatt, illum il-meditazzjoni tagħna marbuta mal-pjaga il-moħbija. Għaliex? Għaliex minn tapinu barra l-messaġġ ta' Carmine Grima hemm il-messaġġ ta' Franġisk Portelli. U jekk illum qed nibdew xahar ġdejt għal grazzja t'Alla, ix-xahar ta' Lulju, waqt li Ġunju fid-devozzjoni inħarsu lejn il-qalb ta' Ġesu, il-qalb minfuda ta' Ġesu, Lulju jorbotna mad-demm ta' Kristu. X'qaltlu l-Madonna lil Franġisk Portelli li twilet minn Salvu u Vincenza Caruana, ommu u missieru Portelli, fis-6 ta' Ottubru tal-1850, jiġifieri qegħdin 175 sena ilu. Il-Madonna, skont kif jgħidu, kelmitu 6 darbiet. U l-iktar ħaġa prezzjuża dwar il-fejqan. Jiġifieri, kważi il-Madonna ridet tgħid il-Franġisk tapinu għad jiġu ħafna nies u ħajkollhom feriti, weġat, pjagi, ħafna minnhom moħbija minn għajnejn in-nies imma mhux moħbija mill-għajnejn talla. U l-Madonna qaltlu hekk qegħdin l-1883 għax il-messaġġ ta' Carmine 1883 u tkellmet ma' Franġisk sentej wara. Il-Madonna tgħidlu hekk: ħabbrek Franġisku, ħabbrek titgħażżien jiġifieri, ħabbrek biex tkun devot tal-pjaga l-moħbija tal-ispalla tar-Redentur, l-ispalla ta' Ibni li kienet magħmula mis-salib waqt li kien tiela l-Kalvarju, immaġinaw waqt il-waqa' tiegħu. U ħabbrek ukoll ħalli ħafna nies ikunu devoti tal-pjaga l-moħbija. Tgħid minn ġol-arb, minn din ir-rokna ta' tletoljiet ta' għawdex toħroġ devozzjoni importanti ħafna. Għaliex fuq il-liżar ta' Turin l-ikbar tiċpisa tad-demm mhix tal-idejn u tar-riġlejn, laqqas tad-daqqa tal-anza, l-ikbar teba li hemm fuq il-liżar ta' Turin, il-liżar li fih kefnu l-Kristu, hija tal-ispalla tar-Redentur. U aħna ngħidula il-pjaga l-moħbija. Sintendi, għaddew ħafna snin, imma aħna nistgħu naqdu dak li dis-sena qed niċċelebraw 100 sena minn mewtu. Kull min jiġi tapinu u ħares lejn il-Madonna bil-qabar vojt għandu tama li l-mewt mhix l-aħħar kelma. U kull min jiftakar fil-messaġġi ta' dan iż-żagħżugħ li mhux magħruf, in-nies tagħna ma tantx taf fuqu, ma tantx jitkellmu dwaru, ma tantx jitolbu bl-interċessjoni tiegħu, hemm rabta kbira bejn tapinu, il-pjaga l-moħbija, il-messaġġ li l-Madonna qed tagħti lil dar raġel mal-lum. L-ewwel net. L-ewwel miraklu sar li l-ommu kien jisimha Vincenza, kunjoma kien Caruana. Kienet qed tmut u flimkien maħut u għamel weda illi jibqa' jixel dik ix-xema quddiem il-kwadru biż-żejt jekk ommu tfieq. U sar l-ewwel miraklu dokumentat kif hu stess jistqar quddiem l-Arċiprit tal-Arb meta flimkien ma' Carmine b'mod distint jagħtu x-xhieda tagħhom quddiem l-Arċiprit tal-Arb, xhieda li għadha miktuba. Torbota għax illum għadhom jiġu ħafna nies bi pjagi moħbija. U l-Madonna x'tagħmel tibgħatna lura
x'ħin jien ngħidilha bil-pjagi moħbija li hemm ġo fija, tgħidli bil-pjagi ta' Ġesu fuq is-salib. Inti tfieq. Inti tfieq. Ara x'qrajna fl-ewwel qari. L-imħabba taqret id-dnubiet. Tagħti ħafna dnubiet. Jekk xi ħadd jgħidlek kien tajt qalbi minn Alla, taf x'tgħidulu? Alla ma qatax qalbu minnek, għamilt x'għamilt. Jekk tgħiduli imma mhux tapinu għax tajt qalbi mill-Madonna, ara minn xi għaddejt, ejdulu il-Madonna għada ma qetx qalba minnek, għada tiġri wrajk. X'kienu jgħidu l-Pellegrini? Għaw minn għatu jafa dejn bħalma l-anzjani tagħna. Kienu jiġu tapinu jgħidu hekk, ara. O Ġesu kemm oġbok dbati. Is-salib oġbok erfajt. Il-pjagi li għamlulek mewt mid-darba inti rajt. Mill-ispalla mqazza tiegħek minna ħarġu 3 għadmiet. Kemm nixtieq inċarċar demmi għax Ġesu għalija miet? X'duluri kienu dawn? X'kefrija kienet din? Ġesu miet għalija u jiena rrid immut għalik. Ġewwa l-baħar ta' dbatija minn kull ħsara u minn kull mart, mill-mewt sobtu l-liberana biex għal dejjem ingawduk. Amen. Resqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju Falzon ieqaf mal-Knisja tiegħek f'pajjiżna nitolbu. Nazju Falzon kien katekist u l-Baħrejn kien jipprova iwassalhom għall-Magħmudija. Ejja nitolbu għall-katekisti tagħna tal-mużew u oħrajn u biex ikollna familji żgħar li jażlu li jkunu katekisti fil-parroċċi u ċ-ċentri tad-dottrina tagħna. Nitolbu. Mulej, nitolbuk li bħal Beatu Nazju Falzon ikollna devozzjoni mhux biss lejn is-salib imma wkoll lejn il-Madonna biex blajnuna tagħha naslu għand bina Ġesu. Nitolbu. Fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Tolbu għat-tfal, iż-żgħażagħ tagħna. Tolbu għalina biex nindafu bil-qawwa tad-demm ta' Kristu. Kemm drabi nażlu li nibqgħu fid-dnub meta d-demm ta' Kristu salvana. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Birek dal-ħobs missir ħani mil-qamħ li bih tajjib il-bnedmin sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta li l-poplu qed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon. Bis-saħħa ta' dal-misteru għamel li fih qegħdin nieħdu sem, għamel li nagħtu eżempju għall-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq. Suħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Qabel tela s-sema bat li d-dixxiplu jgħalmu u jagħmdu lill-ġnus kollha. Imnebbaħ minn dal-kman ta' ibnek, il-Beatu Nazju għallem biex ħafna jħarsu dak kollu li ordnalna Ġesu u permezz tal-Magħmudija seħibhom mal-poplu tiegħek li huwa l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu, it-Tempju tal-Ispirtu Santu, għat-tifħir tal-erf tiegħek tal-Aġeb. Għalhekk mal-Anġlu u l-Qaddisin infaħru u bil-qalb intennulek. Addis. Ismu litular, il-nija, il-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smi. Imbirek inġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli. Addis tas-sew mulej intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħibati għal-ħobs raddi l-ħajja, qasa tali d-dixxipli tiegħu għal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa radd il-ħaj, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċċo kontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf li mħabba flimkien mal-Papa l-jum l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek tal-Eli u familja Elis, Anġlu Marija Portelli u l-familjari tagħhom, Frank u Michael Refolo, illi joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll f'kutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għal min jemmen għandna l-ġisem u d-demm tal-feddej, namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet,
aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha sliem l-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu, għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda l-ħina tiegħek. Kun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi, ta' ruħi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej. il-fema fi twemmi għax rridu lil-Ġesu ibnek isaltan dijem fost il-Maltin għax rridu lil-Ġesu ibnek li saltan dejjem fost Dewetta int Maria il-fema fitlem għaxan rridu
dem ta' Kristu aħsilni. Ilma tal-kustat ta' Kristu naddafni. Glorja lil Missier u lil Liben u lil Ispiritu Santu. Nitolbu u Alla li tista' kollox atina lajnuna permezz ta' qarbina li għamilna fuq l-eżempji tal-Beatu Ignazju Falzon. Bil-qalb u bl-emil natu xhieda tal-imħabba tal-aħwa għad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna. Ejjew fl-aħħar nitolbu għal xulxin. Ħanamlu żewġ ġest importanti. Min irid minnkom ikun hemm mument żgħir ta' talb li fih intennu l-kurunella lil Madonna ta' Pinu. Ukoll se ngħidu 3 Ave Marijiet l-iktar għalik li qed issegwina mid-dar, l-iktar int li segwi l-UTV. Qed nitolbu għalik int li ma tistax tiġi jew int li l-grazzja ma qlajtx. Inti tlabt il-Madonna u l-grazzja ma qlajtx, ħa nitolbu għal xulxin. Il-programm ikompli bil-quddisa tal-10, fil-11:15 ikun hawn quddisa bl-Ingliż, imbagħad tiftaħ l-adorazzjoni fis-skiet. 5 sigħat ta' adorazzjoni fil-kappella. Fil-5 jkun hawn il-quddisa bit-talb tas-salmi. Imbagħad jasal il-pellegrinaġġ mill-parroċċja ta' Santa Marija tal-Mosta flimkien mal-Arċipriet. Ġibu l-kuruna ta' Rużarju, ħanejdu Rużarju għal paċi fis-6:15 u fis-6:30 imbagħad ikun hawn quddisa mmexxija mill-Arċipriet tal-Mosta. L-aħħar quddisa fit-8 illum hija indirizzata liż-żgħażagħ, l-adolescenti, il-familji żgħar. Il-Knisja tagħlaq fl-10 ta' billejl. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. 3 Ave Marijiet fuq ix-xewqa tal-Verġin Birka lil Karmela Grima. Slima lik Marija bil-grazzja bil-kien post in-nisa ndira fil-for tal-ġubbija Ġesu. Marija bil-grazzja bil-Mulejnija, Birka inti post in-nisa ndira fil-for tal-ġubbija Ġesu. Grazie a Dio, il 20 posti ci sa un vira che trova tutti a Gesù. Issa fissija, mill-qalb flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Kurunella lil-Madonna ta' Pinu flimkien, slima li. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Kif ninsabu b'qima kbira fir-riġlejn tiegħek mixħuta,
iġbet lejk il-moħna l-ruħna tal-jomx mal-art marbut. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirkint fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Malta wawdex gżejjer tijek. Sabiex minnom jina talek laqwa ġieħ fuq dina l-ar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirkint fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Min ġol ġenna jaħanina, oġbok ħares ħarsa lejna, biex tifridna min kull fruwa, bil-qdusija ruħna mżejn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, birkint fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Aħna u lidek smajna leħnek, f'din l-amara mqazza tijek. Tajja ħdejk inġbarna, ma nsibux li fena miegħek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Jekk inħarsu lejn ġbijietek, bl-akbar fer qalbna titenna, għalix minna ħirġadija li tfakkarna dik tal-ġenna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirkint fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. O Marija, ħares lejna, aħna u lidek midimbin, nissel fina nar ta' Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirkint fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għanna ħafna għal-min nitolbu dal-ħodu. Ejja nitolbu għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Fiskiet, ir-resqu talb tagħna. Il-mulej ma'kom. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ben u l-Ispirtu is-Santu. Il-mulej ma'kom. L-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Ben, l-Ispirtu s-Santu. Fakkarna fil-mamudija. Jgħet il-mulej il-mart, għawa tal-ħazejn. Bi Kristus. Amen. Thank you.